Il-gazzetti ta' tlieta komplow jinnutaw it-terbulenzi tal-Partit Nazzjonalista u d-daqqiet li l-fazzjonijiet differenti fil-partit ta' Bernard Grech ħadu. Ġinnutat kif uħud mill-kandidati tal-Blue Heroes ma ġewx eletti bħal Jason Azzopardi u Carol Aquilina, iżda imbagħad oħrajn bħal Beppe Finekadami u Ivan Bartolo, magħruf bħala ta' 6 PM, ġew eletti. Is-sorsi ta' One News li dejjem taw l-informazzjoni minn ġewwa id-Dar Ċentrali għalulna li Finekadami u Bartolo se jkunu strumentali biex il-Blue Heroes jibqgħu fir-riedni tal-Partit Nazzjonalista u jgħinu lil sħabhom li ma telux biex jinaqdu magħhom fil-Parlament permezz ta' elezzjoni każwali. Iċ-ċansijiet huma hemm hekk kif Jason Azzopardi u Carol Aquilina jistgħu jiġu eletti fuq id-9 u l-10 distretti rispettivament permezz ta' elezzjoni każwali. Imbagħad għandek nies bħal Claudette Buttigieg li l-unika tama li għandha biex tkun fil-Parlament u bil-mekkaniżmu favur rappreżentanza iżjed ugwali bejn is-sessi fil-Parlament. Dan hekk kif ma kienx hemm min iċedi siġġu parlamentari b'elezzjoni każwali fuq id-distretti li kkontestat fuqhom. Sa dan it-tant id-daqqiet ma qalhomx biss tal-Blue Heroes, iżda minn tal-fazzjoni Delija wkoll kien hemm minn baqa' l-art. Edwin Vassallo magħruf kemm kien wara Adrian Delija u anke Maria De Guara ma ġewx eletti. Il-Viċi Kap David Aġus tela biss minn distrett wieħed u l-Viċi Kap ieħor Robert Arrigo ġie elett wara Joe Giglio. Arrigo kien l-ewwel wieħed li anke hekk Bernard Grech qal li se jibqa' kap huwa talab lil Roberta Mezzola biex tgħin lill-Partit Nazzjonalista. Intant qed iqumu mistoqsijiet dwar Bernard Grech li għajr messaġġ ta' ftit sekondi u dawra fis-sala tal-att tal-voti fin-naxxar baqa' ma derx ħlief biex jgħid li jrid jibqa' kap. Is-sorsi tagħna qalulna li kollox jiddependi se jagħmlu il-Blue Heroes, il-mutur tal-establishment nazzjonalista li poġġa lil Bernard Grech kap fl-2020 biex tneħħa Adrian Delija li fuq Facebook qal li l-poplu mhux tkellem iżda werzaq.